It-tnaqqis totali ta' 40 miljun euro fil-budget ser jolqod b'mod mill-aktar negattiv li żewġ aġenziji li jgħinu lill-aktar nies vulnerabbli fis-soċjetà Maltija. Il-Gvern kien imġiel mill-Kummissjoni Ewropea biex jirrivedi l-budget tiegħu u jnaqqas in-nefqa. Quddiem din is-sitwazzjoni l-Gvern għażel li jnaqqas b'mod qawwi il-budgets ta' bosta aġenziji li jaħdmu fil-qasam tal-familja, fost oħrajn tal-Aġenzija Appoġġ u tal-Aġenzija Support, b'total ta' 585,000 euro. Tnaqqis ta' 178,000 euro mill-budget tal-appoġġ u tnaqqis ta' 407,000 euro mill-budget tal-Aġenzija Support. L-Aġenzija Appoġġ tiffoka fuq il-bżonnijiet ta' tfal u familji fil-bżonn. L-Aġenzija Support offri servizzi lil nies b'diżabilità u lil familji tagħhom blan li dawn in-nies ikunu jistgħu jgħixu ħajjithom bl-aktar mod possibbli indipendenti. Fl-istess li tħabbar it-tnaqqis qawwi fil-budget ta' dawn iż-żewġ aġenziji, minn tarif moti fil-Parlament jumejn ilu għall-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Carmelo Abela, sar magħruf li l-Aġenziji Appoġġ u Support għandhom waiting list ta' aktar minn 1,600 persuna jistennew biex jinqdew minn servizzi tagħhom. Għall-Aġenzija Support hemm 272 persuna jistennew biex jinqdew mis-servizzi, filwaqt li għall-Aġenzija Appoġġ hemm 1,361 persuna jistennew. Fost il-waiting list tal-Aġenzija Appoġġ hemm 164 tifel u tifla jistennew protezzjoni minn din l-Aġenzija, waqt li 106 persuna oħra qed tistenna għajnuna psikoloġika. Filwaqt li għall-Aġenzija Support hemm 191 persuna b'diżabilità li qed jistennew li jingħataw servizz ta' ċentri matul il-jum. Fl-aħħar jiem l-Aġenzija Support għamlet wirja ta' arti maħduma mill-klijenti stess. Il-wirja laqet illum il-ħamis u fiha kien hemm eżebiti oġġetti tal-mużajk u kartolini maħduma bl-idejn. Ix-xogħlijiet inħadmu matul is-sena kollha fiċ-ċentri ta' matul il-jum fl-Imtarfa, is-Swatar, fl-Erdeli, Ħalfar, Marsa Skala, Raħal Ġdid u Kottonera. Alla Nattart, support worker, fissret li l-għan prinċipali ta' din l-esibizzjoni kien li jinbjaw diversi oġġetti u l-qlieħ ser imur kollu biex jitkabru ir-riżorsi tal-Aġenzija. Nċeleblaw l-abilitajiet differenti ta' persuni b'diżabilità, kif jidher ħafna hawnhekk għaw affarijiet minn ċentri differenti, għaw il-potterija u il-glass painting, figuri tal-drab, hemm il-pupi tas-suf, il-banek biex stool speċ ta' hekk, kollox biex jiċċelebra l-abilitajiet differenti ta' persuni b'diżabilità.